kienet festa fenomenali dik id-dan. Kien popolarissimu bħalattu. Kien jagħmel parti ta' Ġuda. Ġis fiduċjat għana minn President ta' Hammond Spartans. Għadha bi kbira ħafna. Dak il-mument nibqa' niftakru. Inħossni onorat ħafna. Victor Tedesco. L-istorja tiegħu f'dokumentarju ġdid ta' biografiji. Nhar it-tlieta wara l-aħbarijiet ta' 8 fuq TVM, l-istazzjon tas-sena.